L-iktar importanti huwa mhux biss l-is-sawm imma x'jiġifieri is-sawm. Is-sawm li jogħġob lil Alla. Is-sawm mhux biss li inti ma tikolx hawnhekk Alla jagħti tifsira usa iktar wiesa u anki jispjega għaliex u x'jiġifieri s-sawm. U jgħid inti s-sawm mhuwiex biex takkes ilek innifsek, jew jogħġobni sawm bħal dan li takkes ilek innifsek. Wis inqas illi ssum u takkes l-oħrajn, jew li titrattom ħażin, jew tagħmel affarijiet li mhux xierqa. Is-sawm jgħid il-mulej huwa meta inti tiċċaħħad biex taħseb fl-oħrajn, biex turi mħabba u kompassjoni mal-oħrajn. Kont bil-ġuħut majtuni, kont barran il-qajtuni, kont teri u libbistuni. Jfisser illi s-sawm fih tifsira jekk inti jgħinek biex taħseb fl-oħrajn. Mela tiċċaħħad minn biċċa ħobs, mhux għaċ-ċaħda fi anfisha, imma biex imbagħad dak li ċċaħħad minnu taddih lil min m'għandux ħobs li minnu fil-bżonn.